L-għodwa tajba. Illum is-Sibt 28 ta' Novembru nilqakom għal din il-Quddiesa u Rużarju immexxija minn Dun Brandingat. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħidilna biex ma nħallux il-problemi u dnub ta' din id-dinja ibeduna minn Alla, għax hu biss joffrilna il-libertà vera. Mulej, imla qalbi bin-nar tal-Ispirtu Santu biex nixxennaq dejjem iżjed għall-miġja ta' ibnek Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U nilqakom għal din l-aħħar Quddiesa ta' din is-sena liturġika li qiegħda tintemm propju llum għax illejla nibdew iż-żmien qaddis tal-Avvent, nibdew sena liturġika ġdida u allura forsi bħalma nagħmlu fit-tmiem is-sena soċjali fl-aħħar ta' Diċembru, forsi biex xieraq li nirringrazzjaw lil Mulej li minkejja id-diffikultajiet kollha minkejja il-ċirkustanzi diffiċli u strambi li għexna matul dawn l-aħħar xhur. Imma xorta waħda, it-tmiem ta' dan iż-żmien liturġiku jfakkarna li l-Mulej kien magħna u dejjem ikun magħna b'mezzi ġodda, anke meta aħna nkunu forsi imħabtin jew distratti wisq biex narawh. U allura forsi biex xieraq ukoll nitolbu maħfra lil Mulej fil-bidu tal-Quddiesa. Kif smajna anke fil-Vanġelu llum il-Mulej jitlobna ma nkunux distratti, ma nkunux meħudin bil-ħafna affarijiet tad-dinja, imma dejjem narfu npoġġu lilu fl-ewwel post tal-ħajja tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt tmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Anqal Mulej ir-rieda tal-fidili tiegħek biex jitħejjew dejjem aħjar ħalli jagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollhom dejjem il-għajnuna tat-tieba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwanni. Jiena Ġwanni rajt anġlu li wrini xmara tal-ilma tal-ħajja, ċara daqs il-kristall, tgelgel mit-tron ta' Alla u tal-ħaruf. F'nofs il-pjazza tal-Belt fuq naħa u oħra tax-xmara hemm siġra tal-ħajja tagħmel frott 12 darba fis-sena. Trott il-frott tagħha darba fix-xahar. Il-weraq tas-siġra huma dawk tajba l-ġinus. Ebda saħta ma jkun hemm iżjed, fiha jkollha t-tron ta' Alla u tal-ħaruf u l-qaddejja tiegħu jaqduh, jaraw wiċċu u jkollhom ismu fuq ġbinhom. Lejl ma jkunx hemm iżjed u ma jkunx jeħtieġ dawl ta' mużbieħ u dawl tax-xema, għax il-Mulej Alla jkun jiddi fuqhom u huma jsaltnu għal dejjem ta' dejjem. Imbagħad qalli, dawn il-kelmiet huma minnhom u ta' min joqgħod fuqhom. Il-Mulej stess, Alla tal-ispirti tal-profeti, bat anġlu tiegħu biex jaraf lil qaddejja tiegħu bil-ħwejjeġ li għandhom jiġru dalwaqt. Arani ġej minnu fih. Ħieni min iħares il-kelmiet tal-profezzija ta' dal-ktieb. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien Maranatà ejja Mulej Ġesu, Maranatà ejja Mulej Ġesu. Ejjew ħanfaħru bil-għena l-Mulej, ħanajtu bil-ferħ lill-blata tas-salvazzjoni tagħna, nersqu qudiemu bana ta' ratt il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ flimkien Maranatà ejja Mulej Ġesu.
Għax Alla kbir hu l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejh huma l-qijan tal-art, tiegħu huma l-qċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret, flimkien Maranatà ejja mulej Ġesu. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għax hu Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċċ tiegħu, flimkien Maranatà ejja mulej Ġesu. Issru u jitolbu l-ħin kollu biex tkunu tifilħu tifqu quddiem bin il-bniedem. Il-mulej magħkom. Jekk ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu oqgħodu attenti u qisu li l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor ma jmewtulkomx qalbkom u tħallux li l-ħafna tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja jeħdilkom raskom li ma ssibuhx dak il-jum fuqkom Alla-rrieda għax hu jum li jagħti jaqa' bħal nassa fuq kull min jgħammar fuq wiċċ l-art kollha. Isru mela u jitolbu il-ħin kollu biex tkunu tifilħu tgħaddu minn kull ma għandu jiġri u tieqfu quddiem bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. U tirriflessjoni żgħira propju fuq dan il-Vanġelu li iwassalna għat-tmiem ta' din is-sena liturġika. X'jiġifier sena liturġika? Aħna nafu ħuti li l-Knisja wkoll tgħix b'dawn l-istaġuni tal-festi tagħha. U allura nafu li l-aħħar ħadd tas-sena liturġika kien il-ħadd li għadda Kristu Re u llejla nibdew dan iż-żmien ġdid din is-sena ġdida bl-Avvent. U interessanti li hawn qisu briġġa u pont bejn it-tmiem tas-sena u l-bidu tas-sena l-ġdida fajnejn il-Knisja. Hawnhekk propju Ġesu qed jistedinna inħejju ruħna nistennew anke b'ċertu spiritu attiv it-tieni miġja tiegħu, u mbagħad propju mill-lejla nibdew nitkellmu dwar il-miġja ta' Ġesu l-Avvent li fih innifsu jfakkarna il-miġja ta' Ġesu kemm dik storika 2000 sena ilu ma mbagħad ukoll ifakkarna fil-miġja ta' Ġesu fil-glorja. U Ġesu hawnhekk qed jagħtina messaġġ importanti ħuti. Qed jgħidilna biex inkunu ippreparati. Biex inkunu preparati ġifieri għax Ġesu jaf li aħna faċli ninqabdu fir-rutina tal-ħajja ta' kuljum, faċli ninqabdu anke bir-responsabbiltajiet, anke bid-divertiment tal-ħajja. Fil-fatt interessanti li Ġesu hawnhekk jgħidilna oqgħodu attenti. U mbagħad isemmi żewġ affarijiet li jitqabdu kontra din l-attenzjoni tagħna. Isemmilna l-ewwel ħaġa jsemmi l-ikel u x-xorb żejjed u s-sokor u jgħidilna għax dawn jistgħu imewtulkom qalbkom. U mbagħad isemmi wkoll xi ħaġa neċessarja naraw aħna it-tħassib għal ħtiġijiet tal-ħajja. Mela Ġesu qed isemmi dak li huwa l-mistrieħ. Mhux biss qed jitkellem dwar l-ikel u x-xorb, imma Ġesu qed jitkellem dwar dak kollu li huwa anke divertiment. Forsi tajjeb inżommu f'moħħna li llum il-ġurnata aħna stess il-kol kemm aħna imma forsi ċertu ġenerazzjonijiet naqra iktar suscettibbli minn oħrajn. Anke dik li hija teknoloġija, dak li huma l-mobiles f'idejna, Facebook u dawn il-mezzi l-oħrajn li jistgħu jkunu għodda tajba għax jaqduna ma' ħafna nies oħrajn, imma fl-istess ħin jistgħu jsiru letteralment addiction, jiġifieri li aħna nkunu tant meħudin bihom li inti darba kien hemm ħabib tiegħi li huwa żagħżugħ responsabbli jaħdem. U għalli bdejt nara l-videos fuq Facebook dawk li jixxerjaw in-nies, għalli f'daqqa waħda għalli ħares lejn l-arloġġ u ndunajt li kont ħlejt siegħa u nofs minn ħajti. Faċli li aħna ninqabdu b'dawn l-affarijiet, allura dak li huwa divertiment, mill-estrem ieħor imma Ġesu qed jgħidilna u anke l-affarijiet iktar bżonjużi, il-ħtiġijiet tal-ħajja li inti trabbi l-familja, li inti tieħu ħsieb l-eżis tiegħek, li inti tagħmel id-dmirijiet tiegħek anke fis-soċjetà fejn jidħol xogħol u dawn l-affarijiet. Dawn l-affarijiet kollha tant jistgħu jieħdu over fil-ħajja tagħna, tant jistgħu jaħkmuna li aħna nispiċċaw mbagħad ninsew li xi darba l-ħajja tagħna għad tintemm. Ġesu hawnhekk jitkellem fuq żewġ realtajiet.
Xi darba l-miġja tiegħu fil-glorja, ma nafux meta ħatkun u aħna faċli ngħidu u iwa aħna qatt ma ħanarawh dak iż-żmien. Imma Ġesu jfakkarna wkoll li dak il-jum ħajjiġi fuqna żgur anke jekk aħna mmorru niltaqgħu miegħu qabel, jiġifieri ħajjitna xi darba f'din id-dinja ħadd intemm. U Ġesu qed jgħidilna kunu preparati, kunu attenti, tħallux li tinħakmu la mid-divertiment żejjed u laqqas mix-xogħol żejjed, jiġifieri l-ansjetà, il-preokkupazzjonijiet, imma kunu ffokati li fil-waqt li tistrieħu fil-moderazzjoni u taħdmu fil-moderazzjoni skont il-bżonn, skont il-qies, imma ma ninsewx it-tama aħħarija tagħna, l-għaqda tagħna ma' Sidna Ġesu Kristu. Jiena biex forsi nagħmlu naqra punt prattiku nħeġġiġkom. Fis-sam responsorjali jedna Maranatà ejja mulej Ġesu. Maranatà hija kelma antika li propju tfisser ejja mulej. Ejja mulej Ġesu. Jekk aħna rridu naraw kemm aħna sinċiri fir-relazzjoni tagħna mal-mulej, kemm ngħiduha bil-qalb din Maranatà? Jew inkella meta ngħiduha, għax issa ngħiduha ħafna fi żmien tal-Avvent li ħajibda, imma verament nixtiequ li jiġi l-mulej? Jew inkella ngħidu le ħalla ħares jiġi l-lejla ta' x'jien għandi xkor affarijiet x'nagħmel u jiena x'fama ħanħalli warajja jekk nidher quddiem il-mulej il-lejla. Jiena naħseb li l-kejl ta' kemm verament inħobbu lill-mulej huwa kemm nixtiequ narawh. Issa jiena mhux qed ngħid li nfittxu l-mewt, tali jew nixxenqu l-mewt, imma li ma jkunx hemm dak l-ispirtu ta' biża', li ma jkunx hemm dak l-ispirtu ta' distanza mill-mulej. Jiena kieku tiġi tfajla u tgħidli inħobbu tal l-arus imma meta jċempilli biex niltaqgħu nieħu qata'. Allura naħseb hemmhekk ikun għamilna question mark dwar ir-relazzjoni tagħhom għax ngħid kemm hemm imħabba bejniethom. L-istess fuq din il-ħaġa, ngħidu li nħobbu lill-mulej, imma fl-istess ħin nibżgħu minnu nżommuh il-bot minnha u nibqgħu għaddejjem bl-affarijiet tagħna. Il-mulej qed jagħmlilna sejħa llum u jkompli jagħmililna issa fil-ġimgħat li ġejjin biktar qawwa mis-soltu biex ngħixu ħajja ta' moderazzjoni, ta' prudenza, ta' galbu f'din il-ħajja, imma li dejjem ikollna fil-qalb tagħna għalhekk jgħidilna itolbu l-ħin kollu, itolbu dejjem, li fil-qalb tagħna dejjem hemm post, dejjem hemm santwarju ta' mħabba għalih li ġelna inħobbu l-miġja tiegħu, nixtiequha tiġi meta tiġi, nixtiequ dik il-laqgħa tagħna miegħu, ħalli mbagħad l-affarijiet kollha tal-ħajja tagħna jieħdu posthom skont dak li huwa ta' ġid għalina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar. U tinagħmlu ftit tal-biet, il-mulej jgħidilna itolbu il-ħin kollu aħna fil-ħajja normali tagħna diffiċli biex nitolbu l-ħin kollu, ma l-mulej qed jgħidilna biex insommu dejjem spiritu tar-rabta miegħu. U allura nresqulu l-bżonnijiet tagħna. Nibdew ħutu bil-lum nitolbu għall-Papa, għall-Knisja kollha, illum bix-xiera anke fid-dawl ta' dak li ħajjiġri llum fl-għaxija nitolbu għall-kardinali l-ġodda li l-Papa sejjer jaħtar, sejjer propju aħna ngħidu jikkrea. Fosthom l-Isqof Mario Grek, l-Isqof Emeritu ta' Għawdex, nitolbu għalih u għal sħabu biex dejjem minn issa l-qudiem bħalma kienu ta' servizz għall-Knisja sissa ikomplu jkunu ta' servizz iktar totali għas-Santa Sede, għall-Papa, għall-Knisja Universali. Nitolbu li verament ikollhom din ir-rabta mal-mulej, mal-kelma tiegħu, mat-tagħlim tal-Knisja, propju dak il-kulur li huma jilbsu sat-tixrid ta' demmhom, jiġifieri b'mod totali jagħtu tassew ħajjithom għas-servizz tal-mulej u tal-Knisja tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għandhom l-awtorità fis-soċjetà, għal dawk kollha li għandhom rwoli li jmexxuna f'diversi mezzi. Nitolbu biex dejjem ikollhom quddiem għajnejhom lil dawk li huma l-iktar ċkejknin u dgħajfin, lil dawk li huma skartati, it-tarbija fil-ġuf, l-anzjani, l-morda, biex verament dejjem jirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalla kollha li huma morda, mod speċjali anka bil-pandemija li ninsabu fija bil-Covid, għall-familji tagħhom dak kollha li jduru bihom, nitolbu biex verament il-mulej idewwaqhom il-ħniena u l-fejqan tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalla kollha li anka huma vittmi mod ieħor ta' din il-pandemija. Pereżempju dawk li l-pandemija ġabitilhom fuqhom il-qatt, ġabitilhom anka diffikultajiet finanzjarji għalihom u għall-familji tagħhom. Nitolbu għal dawk kollha li anka għexu esperjenzi ta' diffikultà fil-familji tagħhom, forsi violenza, forsi anka tensjonijiet ikbar mis-soltu. Nitolbu lil mulej biex hu wkoll jieħu ħsieb dawn u liedu u jagħtihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U fuq kollox nitolbu għal-mejtin tagħna biex il-mulej ilaqqaħħom miegħu, idaħħalhom fil-għena ta' dejjem, jagħtihom il-premju tal-ħajja li huma jgħixu fuq din l-art. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Illum is-sibt jum ta' devozzjoni partikolari lejn Onna Marija u allura induru lejha u b'dawn it-talbit tagħna inresquhom bl-interċessjoni tagħha.
Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Missier tagħna tas-sema dawn it-talbiet inresquhomlok bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti quddiesa li inti ridna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu lit-tieba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Quddies Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-smewwiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Quddies tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan f'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li neħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar mulej fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk bi Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlis nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Il-mulej jgħid ara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu.
U Alla li tista' kollox, inti timlina bil-ferħ bis-sem li tatina fil-ħwejjeġ Quddiesa tiegħek. Għamel nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Flimkien ħut induru lejn Alla bl-interċessjoni tomna Marija bit-talba tar-Rużarju Mqaddes. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' it-talb tagħna, eħles, għenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħrisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru minn tal-ferħ. Meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Nitolbu b'mod speċjali f'din il-posta biex aħna tassew ikonna l-istess spiritu ta' disponibilità li kellha Marija għal kelma tal-Alla u għar-rieda tiegħu f'ħajjitna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla jitlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek,
imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Nitolbu f'din il-post taħuti biex ikonna l-istess spiritu ta' servizz li kellha Omna Marija lejn il-proxmu tagħha u li bħal Elisabetta u Ġwan il-Battista fil-ġuf tagħha aħna wkoll nimtlew bil-ferħ kull meta niltaqgħu mal-mulej fis-sagramenti, fil-kelma tiegħu, fil-proxmu, fil-Knisja. Nitolbu dan f'din il-posta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. U nitolbu li aħna ikonna spiritu li permezz jew nilqgħu lil Ġesu fil-ħajja tagħna, inħobbuh, nożżuh. U nitolbu li bħal Marija, bħal Ġuseppi, aħna wkoll ikonna spiritu ta' kontemplazzjoni li nożżu fil-qalb tagħna il-ħwejjeġ marbuta ma' Ġesu, mal-Knisja tiegħu, li aħna nożżuhom, nimmeditaw fuqhom u nikbru dejjem fil-fidi tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrina tnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġan l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn, dak li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru minn tal-ferħ meta Sittna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. U tifdin il-posta xieraq li nitolbu biex bħal xwejjaħ xmun u bħal profetissa Anna bint Fanuel li laqgħu lil Ġesu fit-Tempju dakinhar u ferħu bih, aħna wkoll ikollna spiritu ta' stennija li nistennew li l-mulej jaħdem fil-ħajja tagħna u li nifirħu bih meta niltaqgħu miegħu, hekk li aħna tassew nistgħu ngħidu li issa intemmet ix-xewqa kollha tal-qalb tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru minn tal-ferħ meta sitna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. U tifden il-posta jew nitolbu li bħal Marija u Ġuseppi konna kważi ferħ ta' ġen biex niltaqgħu ma' Ġesu biex nfittxu lil Ġesu fil-ħajja tagħna kull meta nitilfuh fil-każ tagħna, nitilfuh anke bin-nuqqasijiet u d-nubiet tagħna. Nitolbu wkoll li bħal Ġesu jkollna dik ix-xewqa kbira li nkunu f'dak li huwa tal-missier tagħna tas-sema, jiġifieri li nkunu medija u l-ewwel post fil-ħajja tagħna jkun dejjem għal Alla u għar-rieda tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif tim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marja Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek li tniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, lina dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-femiet u l-bżonnijiet tal-Papa u tal-Knisja Universali. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Quddiesa Marija Malla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Nitolbu flimkien il-litanija tal-Oreto. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier Etern Alla. Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Enna lina. Spiritu Qaddis Alla. Enna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Enna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena.
Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħid nobit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nobit tad-dinja. Ismana Ismana nitolbuk nitolbuk mulej. mulej. Ħaruf talla li tneħħid nobit tad-dinja. Henna Henna lina. lina. Itlob għalina Quddiesa Alla Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li inna għaddejja tijak mulej Alla nitolbuk li jingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Amen. Sa Miki l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qawwa tas-sema, jitfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitanu l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telufin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santissimo Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Alla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-lejla fis-6:30 tixxandar Quddiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada l-Ħadd, l-ewwel Ħadd tal-Avvent, fid-9:30 ta' filgħodu l-Arċisqof Charles Xikluna se jiċċelebra Quddiesa mill-Kappella ta' Witammiq il-Kalkara. It-tfal jistgħu segwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-Ħadd. Il-kumplament tal-għodwa tajba.